33% tal-ħadima Maltin wawċin jaħdmu fis settur publiku l-pajjiż jgħat jiddependi fuq il-gvern minn flok jgħat għad jiddiċentralizza u jqassam il-poteri. tal intqal waqt waqt laqa bejn l-UHM, Voice of the Workers, u l-Partit Nazjonalista l-ġimma għara nofsenar fejn, matul il-laqa ħareġ bitċar il-bil illi kienem bejn iż żewġ partijiet u konverġenzi fl ideat Net news tkellem għal kapisikuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella fejn insista li hemm bil fl ideat mal-Partit Nazjonalista. Ider liż-żewġ partijiet et jaqblu, et jaqblu l-ewwel użjed ħaġa importanti li wieħed ikun qed jaqbel fuq l valuri u l-prinċipji li jsostnu l-politika. Dikha hija liżed waħda importanti, ma taqbiex fuq dik ma tantx tista' tagħmel progress kbir. It-tieni wkoll l importanti huwa li fil-bżonnijiet li għandha l-ekonomija u s-soċjetà Maltija qegħdin naqblu f'dak li qed bħala bżonnijiet. Dik hija importanti wkoll. Ma jidhirlix li rajt differenza kbira kif dawn il-bżonnijiet ħankunu qed iwasluhom għandin nies. U dak huwa sidjal tajjeb, pero ovvjament l-isfidi li dawn irridu nagħmlu realtà. Josef Vella insista dwar il-bżonn illi l-gvern jindirizza mod serju l-isfida fid-demografija tal-pajjiż xogħol hennu qastarata ta' twelid. Madanakollu saħaq illi mill-budget ta' nar it-tnejn l uhm qed titlob sabiex il-gvern jiqaf jintaxxa l-għajnuna tal-kola. Fil-budget ta' dis-sena qed nitolbu lissir ġustizzja ukoll mal-ħaddiema. Qed ngħidu isma' fejn tidħol l-kola tibqax tintaxxa, għalix dana għattisra il-flus minnant il-ħaddima, dawnu jekkiku xarġ 10 euro mill-bot, u għahna n-deċidu l-għoli tal-ħajja u 10 euro, l-10 euro kun diġa ħarġu għamu għalla 16 xafu u l-fetz, u għandik xafu jinterġat il-ċaġa. Il-kap tal-partij nazjonalista Bernard Grek insista u kol li kullħat et jifem li jem bżon il-li sir xaġa fil-pajis u li l-poplu mal-tiwawċi għandu bżon direzzjoni ċara. Kullħat et jaqbel li dan il-gvern Mwix etjati dik id-direzzjoni, etjati deċizjonijiet li għafn drabi kunu kontradittorji u illi mux etjati jindirizza -ja dak illi etjaffetwa l-lum l-poplu malti u għawċi. U għallura, dak ifisser li anka minn rrit jinvesti manduġ direzzjoni, ifisser li anka minn rrit jitharreċ, jitalem manduġ direzzjoni, ifisser li anka minn jew bċimot jowijhor f-pajizna jo barra minn pajizna permesta pajizna jame xie ta' proġett mandux direzzjoni. Pena grek għal li l-Partiħ Nazjonalista jemmen il-li l-poplu u z-zaza jieħtiju direzzjoni għal-ġejjeni aħjare. Għan sista li flimkim ma l-joj dwar dwar il-bżon ta' tkabbir ekonomiku il-li għamil sens u li jsaħħ. il-familji maltin u għawċin. Tkabbir ekonomiku li għamil sens, tkabbir ekonomiku li jirrifletti un-bat ta' ħajjaħjar tan-nies. mux illi tikber l-ekonomija tal-pajis imma ma tikbirx l-ekonomija tal-individwi. Anzi, ħażin meta tikber l-ekonomija imbagħad dik l-ekonomija tkun qed tagħmel iktar piżijiet fuq il-ħajja tal-individwi. fl ħar mill-aħħar aħna interessana bil modell ekonomiku ġdid tagħna illi pajjiżna jimxu l qoddim imma anke n-nies jimxu il-qoddim. Jakumpani għaw l-kap tal-Partit Nazjonalista hemm il-Shadow Minister Sefanġej Bartolo, Jerome Karwana Ċilja u Ivan Castillo.